naħseb jiena l-frame of mind għandu jkun kif nħossin, il-frame of mind tagħna għandu jkun li qegħdin daqsxejn tard f'dik li hija tibdil tibdil neċessarju fil-liġijiet u fl-istrutturi kollha biex nittrattaw ma' din il-problema. U hemm tliet affarijiet staqt nippuntwalizzhom. Il-xenarju li għandna qudiem narudu nammettu huwa sedimentazzjoni ta' snin li donna bdejna nixħdu li tazisti problema li tista tiġi ta' mod differenti. Għal snin twal kena pajizi li urewna tri malxi raġuni donna ndajjem dawarna uċna u maridna għatna dottaw il-metodi taħħom, pero duna mettu u koll li dinja sedimentazzjoni ta' snin twal marriċna jta trasku raġni imma ta' ignoranza f-sens illi nafu. Allura, illu maħna għanna obligu illi nduru l-ġenerazzjoniet ta' qabel, għax li kikulli ġi bħal di li għaddaħal prinċipju importanti fil għaj, li huwa l-kwasi coercive metit, kiku dan il-prinċipju d-daħal qabel forsi ħafna ġenerazzjoniet ta' zaza li minħabba situazzjoni sabur wihom fjom baqaw stimma t zadi għal ta' Jena naf ħafna zaza li t-ilfu kella t-ketċom mill-impik taħħom fuq sempliċi ta' possess ta' kanabis Għalli naħseb dan u obligu taħna illi li għet jitħob dal-frame of mind għalli. Etteni ħagġa għalli nishtiqnajt id-di, ma naħsebx illi wieħed għandu jekvijpara. Il-fat li kollok liġi għakta liberali u li tid-departisġi, tid mill-mot tradizjonali kif sissa dejem għabveċinajna dil-problema, għandu jkonna l-biza jonkunu kunu timedi li din tista t għanna f-situazzjoni ta' degenerazzjoni. Jel-nistanajtu għadin illi il-pajizi skandinavi u l-ministru semma il-Norveġja li kelli opportunità f-titta nara paper li ġew prezentawna unek presentation dwar dan il-prinċipju tal-kwasi tal-quasi-coercive method metit li għalke mussi jadħol fit-totaleta tijaw din liġi pero prinċipju importanti minnu jiġu applikati u rewna tri li jem metodi differenti kif t-tratta minna il biza li taħseb li se kollok xie degenerazzjoni fil soċieta Jiena, kukallin ħares li għal pajjiżi li kellom għal daw snin kolla li ġijiet aktar liberali minn tagħna, ma nistax ni il unil maħ pajizi li huma eh, progrediti, pjuttost il-pajjiżi li, li, ma nistax eh, li pajjiżi li b'xi mod jew ieħor kellhom soċjetà degradanti, imma pjuttost il-pajjiżi progrediti għandhom liġijiet li huma li aktar liberali. Jena l-Jolanda naħseb tajtu kemm-il darba, l opportunità kemm-il darba nkinżur, postijiet ta' terapija għal dawn in-nies illi sfortunatament ikollhom dan il-vizzju. Mhux sal-punt li wieħed jgħid għal coffee shops xejn minn dan. Però li nista' ngħidilkom hija di biss. Illi jiena l-Olanda mort kemm il-darba kien kontinuament kontinwament tele-broadcaster fil kull kantuniera jgħid illi in the war against drugs everybody is a loser. Għaliex qed ngħidlek. Għax meta nkunu rigidi, mhux qed ngħid li għandna nkunu liberali sal-punt li tibda tippermetti l-affarijiet jisiru minar ma jkunem ebda konsekwenzi specialment għal dawk li jamlu profit gbir minn din l-industrija eh, fil-fema għaj li ma Però wahda pjaċevoli. Pero, irridna ammettu pa ir u koll il-li aħna bħala pajjiz irridna nħuġda minn din oċra ftit akta liberali. Fġonna barra me Malta mortin, l-Olanda mort, nipan pressjonat kif ma seringa waħda. Meta mbaħt imur li għanda daqstat li ġijiet li għum aktar drakonjani, naħseb anki kif pajizi publiċi, t-mur fej, t-mur il-lum, sip siringi U l-akħar punt li xtaqt insemmi u proprju propju din. Il-sistema li t-ġi proposta f'din il-liġi, naħseb sa taħti ċans li l-persuni uħrajn il-li jintegraw li l-om infusum fil-soċieta. Jinn man appella min arman uqt tħol fil-speċifiċita ta' li ġeċ nemmen li dinja fil-stadju tal workshops ija di. Ser nam lubdawk warra titħol din il-liġi illi tul ħajjitum kellum ħajjitum stigmatizzata. Li jinn naħseb li ġi tit-taplika għal-jom u kol mot biex daw n-nis n-tuħ il ċans ta' ħajjitum. ħafna drabi ikun illi persuna sempliċi pussest il-fat l taħħa il-pozizjoni ta' ħafħajja ta' teppa grava. U l-axħar punt, rridu njieħdu avvicinament holistiku għall-axħar. Il-reforma ma ta' sal-bib tal-qrati, titħol u koll fil-bibin tal-kliniċi, titħol u koll fil-swali u fil-kmamar ta' dawk l-NGO u skolla, u l participazzjoni tal-stakeholders kolla. F'din il-problema, ma' għandix sal-lum, ma' tkun partecipazzjoni li sempliciment dak li jkun tal-input tijaw. Imma kif għaltajab ħafna Fader Viktor Grek, għandu ikunem u koll il-li din il-liġi naħsbu u koll kif u koll flimkien aħna nerġaw nkunu għedin flimkien biex insegħu l-dawin nis li tant nishtu għamna għaw jiġu integrati fil-soċieta.